L-istħarriġ tal-opinjoni pubblika baqa' jpoġġi lill-Prim Ministru Joseph Muscat bħala l-iktar mexxej f'dat. F'dak tal-Malta Today żamm vantaġġ ta' 5% fuq Simon Busuttil biex b'mod konsistenti Joseph Muscat baqa' jaspira l-fiduċja ta' iktar Maltin minn Simon Busuttil. Dan inkluż fost dik il-kategorija ta' votanti magħrufa bħala switchers. L-istħarriġ ta' The Malta Independent saħansitra poġġa lil Joseph Muscat f'pożizzjoni iktar b'saħħitha għax 52.7% ta' dawk li wieġbu qalu li jafdaw lil Joseph Muscat u 35.2% qalu li jafdaw lil Simon Busuttil. Fl-istħarriġ ta' Torċa 44.6% qalu li jafdaw iktar lil Joseph Muscat u 33.2% lil Simon Busuttil. Interessanti kif tul il-kampanja elettorali il-Prim Ministru żied il-fiduċja iktar minn Simon Busuttil. F'dak li għandu x'jaqsam ma' riżultati ta' partiti għandna stħarriġ ta' Times of Malta li tajt illi 38.4% iddikjaraw vot lil Partit Laburista u 28.3% lil Partit Nazzjonalista. F'dan l-istħarriġ jingħatu wkoll li hemm ħafna indeċiżi. Il-Malta Today tajt li għandha inqas indeċiżi milli kellha qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali u baqgħet tirrapporta vantaġġ ta' 4% favur il-Partit Laburista. Dan b'41.1% għall-Partit Laburista u 36.9% lill-Partit Nazzjonalista. The Malta Independent irrappurtat dwar l-indeċiżi iżda ma ppubblikax id-differenza ħarija bejn il-partiti kif għamlet fl-aħħar ġimgħat. It-Torċa tajt li l-Partit Laburista għandu vantaġġ ta' 8.2%. Fil-fatt tajt li 53.3% se jivvotaw lill-Partit Laburista u 44.8% lill-Partit Nazzjonalista.